jagħmel ftehim skandalus u jikdeb dwaru. Dawn huma ż-żewġ punti ewlenin li tqajmu f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mid-deputati Clayton Bartolo u Robert Abela dwar id-deal skandalus ta' Spinola, fejn id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi, dakinhar Ministru, bih biċċa art li ġiet stmata tiswa kważi €2.5 miljun li minnha il-Gvern spiċċa daħħal biss €35. Il-kelliema qalu li x-xhieda li ngħatat fil-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi tikkonferma mhux biss li Jason Azzopardi kien involut direttament, iżda li saħansitra gideb u ipprova jwaħħal f'ta' taħtu biex jagħti xturu. Rajna fl-ewwel laqgħa lis Sur Iman Xkembril li kien id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment ta' Artijiet ta' dak iż-żmien illi qal b'mod ċaru skiet illi kien hemm anke l-involviment tal-Ministru Jason Azzopardi. Rajna lil Jason Azzopardi fil-Parlament u jipprova jfarfar ir-responsabbiltà minn fuqu għal fuq il-perm stek ta' dak iż-żmien. Iżda wara l-laqgħa tal-bieraħ rajna kif ix-xut is-Sur Paul Zara qal b'mod ċar u tont illi hu mhux veru ta' parir, mhux veru ta' recommendation f'dak is-sens lil Jason Azzopardi. Fil-fatt, fil-Parlament l-eks Ministru qal li mexa mar-rakkomandazzjonijiet tas-Segretarju Permanenti tiegħu. Fuq dak li l-Ministru wieġeb żewġ domandi ilu, xtaqt insaqsi l-Ministru. Peress li s-sottoskritt jien imxejt ma' rakkomandazzjoni tal-Permanent Secretary Paolo Zara li dan il-Gvern żammu bħala Permanent Secretary. Xtaqt insaqsik, Ministru, għandek fiduċja fil-Permanent Secretary Paul Zara? Iffaċċjat b'din id-dikjarazzjoni, Zara għamilha ċara li ma tal-ebda parir biex il-Gvern jażel it-triq li waslet biex il-Gvern daħħal biss €35. Jekk l-Onorevoli Azzopardi jagħmel dikjarazzjoni illi jgħid illi ħa recommendation minn għandek il-perm sek ta' dak iż-żmien is-Sur Paul Zara. Ma jistax ikun? Recommendation fuq xiex? U hekk qal fil-Parlament. Ma nafx, ma recommendation fuq xiex? Inti għamilċi recommendation fuq dan il-każ? Dik id-domanda tal-Onorevoli Bartolo. Inti għamilċi recommendation partikolari jammurru f'din id-direzzjoni, jew f'din id-direzzjoni, dak li qed isaqsik l-Onorevoli Bartolo. Ma naħsibx li għamil. Id-deputat Robert Abela tkellem dwar is-skiet tal-Partit Nazzjonalista fejn qal li l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija mhuwiex kapaċi jieħu azzjoni kontra id-deputati tiegħu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista l-bieraħ stess ġie mistoqsi għar-reazzjoni tiegħu x'passi kien beħsibu jieħu dwar Jason Azzopardi vista ta' dak li żviluppa il-ġimgħa li għaddiet qudiem il-Public Accounts Committee. L-ewwel qal li kien għadu kif sema b'dak li kien ir-riżulta, u mbagħad qal li ma kellux biżżejjed ħin biex ikellmu li kellu ikellmu l-bieraħ stess. Sal-lum sa dan il-mument għadna biskiet. Skiet li jfisser ħafna. Abela qal li Azzopardi kellu iċ-ċans li jdaħħal €600,000 minn din l-art, iżda din l-opportunità ma ħadiex. Intant, f'paniku, it-tlieta filgħodu Jason Azzopardi mar jitkellem waħdu quddiem il-qorti u qal li għandu l-appoġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni għax skontu dinja biss montatura min naħa tal-Partit Laburista u li dawn qed jivvintaw minn żniedhom biex jippruvaw jitfgħu del ikraħ fuq ir-reputazzjoni tiegħu.